Żona f'Bormla li bħalissa tinsab fi stat ta' abbandun ser tinbidel f'park għall-familja permezz ta' proġett minn Sport Malta li ser jara din is-sit biswit il-Kottonera Sports Complex tinbidel f'nifs ġdid għall-familji tal-Kottonera. Iż-żona ta' madwar 20,000 metru kwadru ser toffri spazju rikreattiv u avventuruż għall-familja permezz ta' ziplines, passaġġi għall-mixi, parti għall-isparar, tal-qaws u strutturi tal-injam għat-tixbit. Is-sit ser ikun maqsum b'attrezzi skont l-etajiet differenti sabiex bekk ikun wieħed sigur u aċċessibbli għal kulħadd. Dan mhux l-unika proġett li Sport Malta qed taħdem fuqu. Bil-proġett tal-pixxina indoor ta' livell Olimpiku fil-Kottonera fost l-oħrajn. Ic-chairmant ta' Sport Malta Luciano Busuttil stqar kif dan ser ikun ċentru rikreattiv ta' livell għoli ħafna. Ħajkun hawn areas fejn anke tfal tal-iskola anke tfal jistgħu jiġu jitalmu anke kif jikkampjaw, jagħmlu tinda, ħajkun hawn ħafna water features dan kollu insibuh barra minn Malta. U meta nsifru dejjem ngħidu kemm hu sabiħ ħamorru hemm. Issa ħajkonna wieħed f'pajjiżna wkoll hawnhekk. Is-segretarju parlamentari għall-isport u r-rikreazzjoni Clifton Grima stqar kif proġetti bħal dawn huma evidenza ċara li dan hu gvern għan-nies. Bil-fatti dan huwa gvern u għan-nies u allura rridu nassiguraw propju li kemm jista' jkun noffru prodott li huwa ta' kwalità li jista' jitgawda mill-familji Maltin u għawċin kollha. Is-sindku ta' Bormla Alison Zerafa Ċivelli leqed dan il-proġett b'sodisfazzjon. Proġetti bħal dan kollna ilna nistennaw żmien għaliex ħafna nies jistaqsuna kif nistgħu nagħmlu użu minnu minn dan il-ġdien tant importanti fil-outskirts ta' Bormla sabiex ingawduh aħna lkoll.